għal dawn il-jiem li ġejjin qabel nintroduċi l-kandidati u nagħtu bidu għal din l-attività. L-ewwel qabel kollox l-aħħar ħadd ta' din il-kampanja elettorali, il-Masreli, nhar il-ħadd li ġej ġewwa l-lokalità taż-Żejtun imbagħad il-qofol ta' kollox nhar il-ħamis is-6 ta' Ġunju Together in Concert għal min kien magħna sentejn ilu jaf l-avveniment mill-isbaħ li kellna bil-qofol u d-diskors tal-Prim Ministru l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela bat ta' mużiċisti, konċert mill-isbaħ ta' divertiment stedina għalikom kollha li qegħdin hawnhekk u dawk li qed iseguna biex tingħaqdu magħna. Ħanitlaq billi nintroduċi lil kandidati li ħerġin fuq il-lokalità tal-Marsa l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali għas-Soppardi Josef, Kakija Joseph, Farrugia Luke, Lija Joseph, Mejla Anthony, Sherry Joseph u Spencer Dominic. U sinjuri issa nistidinkom tingħaqdu miegħi sabiex nagħtu merħba mill-isbaħ lill-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Grazzi Marsa, grazzi minn qalbi, grazzi. Grazzi lilkom. Grazzi Marsa ta' del-merħba verament sabiħa, grazzi. Grazzi mill-ġdid lilkom tal-merħba illi qed ittuna u mill-ġdid l-attività tal-lum bħalma minna kull nhar ta' ġimgħa jew inkella kull nhar ta' ħamis se nkunu qegħdin nisimgħu min-nies. Il-ġimgħa l-oħra konna ġewwa ir-Rabat u tlaqna b'esperiment li ħadem għaliex morna fid-djar tan-nies u smajna l-ħsibijiet tagħhom. Tant kemm ħadem li llum iddeċidejna li minflok se nisimgħu minn fost l-udjenza hawnhekk se nkunu qegħdin nisimgħu biss mill-mistoqsijiet li ser ikunu qegħdin jaħdlu permezz ta' Slido. Għal dawk illi qegħdin hawnhekk fostna għandkom l-opportunità wkoll li tiskenjaw il-QR code u tkunu tistgħu tħallu l-mistoqsijiet tagħkom li ser ikun qiegħed iwieġeb għalihom il-Prim Ministru. Tistgħu wkoll taħtlu fuq slido.com, tiktbu n-numru 2740634 u tħallu il-mistoqsijiet tagħkom dwar diversi suġġetti. Għandna interventi li ser jolqtu kull faxxa tas-soċjetà. Kien esperiment illi ħadem u ddeċidejna li din id-darba nitilqu bih għal din l-aħħar attività fost in-nies din il-kampanja elettorali. Prim Ministru, ħanħalli fidejk għall-intervent introduttorju tiegħek u mbagħad nitilqu mal-ewwel bl-udjenza li ser issegwi mid-dar. Grazzi Wayne. Kemm nuħu gost li nkun qalb il-Marsin. Imdawwar kunsilliera Sindku Josef illi taw qalbhom għal din lokalità, qalbhom taw. Ħinhom u kull m'għandhom. Jiġifieri taw l-enerġija kollha tagħhom biex lokalità li bħal kull lokalità oħra għandha l-isfidi tagħha, forsi għandha sfidi partikolari wkoll, tant ħadmu imma biex minn kull sfida jnexxielhom joħolqu opportunità. Kellna sfida biċ-ċentru miftuħ. Wedna li nagħlquh u għalaqnieh. U għalaqnieh bla ma xħetna l-piżijiet li kien iġorr fuq lokalitajiet oħra. Imbagħad sfida oħra kienet tal-proġett tal-binja tal-Marsa Tram Power Station illi għal tant snin tħalla dilapidat. Irrikonoxxejna l-potenzjal tiegħu, imma mhux tkellimna biss mort tant Owen u Owen sab is-soluzzjoni. B'sinerġija mal-Kunsill, investiment ta' €1,000,000 illi bih dak li hija binja dilapidata se nirrestawrawha u nagħtuha għall-kultura li hija tant tal-qalbna. Imbagħad dal-Gvern mill-2013 il quddiem x'għamel. Għalaq dik li kienet pjaga f'din il-lokalità, l-Power Station l-antika. U llum issa rridu mmorru lejn il-pass li jmiss, illi dik li kienet ġerħa l din il-lokalità nagħmluha ġawra. U tista' ssir ġawra u jien nemmen li tista' ssir waħda mill-isbaħ ġawar ta' dan il-pajjiż u għalhekk illi bħalissa f'dak is-sit li għandu tant valur qed issir reviżjoni tal-pjan lokali mill-awtorità tal-ippjanar biex nidentifikaw dak li jkun l-aqwa għal din il-lokalità u mbagħad jittellaq proġett illi din il-lokalità se jkompli jitrasforma lokalità li jien minn qalbi nemmen li għandha tant u tant potenzjal. Il-Marsa li hija tant sabiħa u li rridu nkomplu ninvestu fiha. Għalhekk ukoll
l-importanza tal-pjan ta' reġenerazzjoni soċjoekonomika biex niżguraw li kull lokalità jinxteħed ġo fiha l-investiment kollu li huwa meħtieġ u għalhekk li għandna tant pjanijiet ukoll id-dawra tal-menqa li rridu nibqgħu ninvestu fiha biex fiha noħolqu proġetti li jkomplu jtellaw il din lokalità l fuq, però għalhekk importanti ħafna id-deċiżjoni li intom se tieħdu fit-8 ta' Ġunju. Ġejna għandkom bi pjan konkret għal Marsa u rejna kemm verament meta jkollok kunsill b'saħħtu kemm tista' tagħmel bidla effettiva. U dan kien kunsill dal-kunsill attwali illi verament kont gburi illi ħdimna miegħu. Għaliex qatt ma kien kunsill illi ġib aġenda negattiva, iżda kien kunsill li kien realistiku li jidentifika l-isfidi tal-lokalità ma mbagħad minn kull sfida għaraf joħloq opportunità u dik hija l-viżjoni li aħna għandna l-kunsilli lokali nibqgħu insaħħuhom sabiex jibqgħu wettqu l-ġid għall-lokalitajiet tagħna. Grazzi Prim Ministru tal-introduzzjoni tiegħek u sakemm tajt bidu inti għal din l-attività l-mistoqsijiet diġà kienu deħlin ġmielhom, kellna mistoqsijiet ukoll li saqsow in-nies minn ġewwa djar tagħhom il-ġimgħa l-oħra meta nidejna dan l-ewwel esperimentu ser inkunu qegħdin nagħmlu referenza għalihom flimkien ma' mistoqsijiet oħra illi bagħtu n-nies. Għal min qed isaqsi wkoll min jidħol fuq il-paġna tal-Partit Laburista mid-dettalji kollha ta' kif wieħed jista' issaqsi u jgħaddi l-ħsibijiet tiegħu lill-Prim Ministru. Ħanitilqu bl-ewwel waħda, Prim Ministru, fi żmien il-Partit Nazzjonalista aħna tas-Sawt konna meqjusin nies tat-tieni klassi. Konna minsijin għal kollox, fabriki misbliet ħaħen u dak li ħadd mariet wara biebu kien jintefa' kollox hawnhekk. Illum din id-distinzjoni nqatet u kullum kien isir il-ġid. Ma taħsibx li l-Marsa però għad fadallu ħafna aktar potenzjal, Prim Ministru? Bażikament dak li għadni kif għadt fl-introduzzjoni tiegħi, definittivament hawnhekk nemmen li hija waħda mill-iktar żoni ta' potenzjal f'dan il-pajjiż, jekk mhux l-iktar żona ta' potenzjal għandek port li huwa bellezza ddur madwar l-Ewropa ftit issib bħalu. U nifhem ukoll huwa port kummerċjali li jġib l-isfidi miegħu, imma wkoll smajna mill-Kunsill Lokali meta kellimna u konna qed niddiskutu jekk kellhom xi jsiru proġetti f'din il-lokalità u l-Kunsill qalilna mhux indikat li hawnhekk jitabba b'aktar piżijiet u smajnieh lill-Kunsill meta tkellem magħna meta jkollok ukoll kunsill li dejjem għandu aġenda ġenwina b'risq il-lokalità. Hawnhekk irid isir lok ta' tant investiment, lok li nemmen li fih ukoll it-turiżmu jista' ikollu proġetti li jkomplu jimbuttaw lil din il-lokalità l fuq u għalhekk li entużjasta ħafna u ħafna ħidma wara 8 ta' Ġunju, però ndur għal darb'oħra fuq l-importanza ta' vot b'saħħtu lil kandidati kollha għall Parlament Ewropew fisem il-Partit Laburista, lil kandidati kollha u hemm 381 kandidat fisem il-Partit Laburista l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali, ħalli wara 8 ta' Ġunju ningħataw dik is-saħħa u l-fiduċja li hija meħtieġa biex inkomplu nimplementaw il-manifest elettorali b'saħħtu illi għandna l dan il-pajjiż. Grazzi Prim Ministru. Il-ġimgħa l-oħra f'sija nexxinna ndaħlu 8 interventi, ġifieri mill-interventi li għandna minn fost il-pubbliku mhumiex marbutin ma' slajdo, però għandna membri parlamentari u anke kandidati ħanitlobkom biex tkunu konċiżi ħalli ndaħlu kemm jista' jkun mistoqsijiet tal-Prim Ministru. Ħanistieden issa, Sinjuri, il-kandidat tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew lil Steve Ellul. Steve, fidejk. Grazzi Marsa. U rrit ngħid festa għamiltu l-Marsa l-ħadd li għadha proset, Għalija nostalġija nkun hawnhekk għaliex kif tafu trabbejt hawnhekk hemm nieħu pjaċir nara School Street u Balbi Street imżejna dak li għamilna Marsin. Fadal ftit ġranet biss bib tiegħi u l-aktar ġranet importanti. Inħares ftit lura u ninduna kif għaddew bħal leħħa ta' berqa dawn l-aħħar ġimgħat tal-kampanja li qegħdin nagħmlu. Jiena ftit ta' xhur ilu meta il-Prim Ministru beda jiġri warajja għal din l-elezzjoni, ġibt qudiemi l-itfal tagħna. It-tfal tal-Maltin u l-Awċin kollha. U l-idea illi bil-politika aħna naraw illi l-itfal tagħna nħallulhom pajjiż ħafna isbaħ milli sibni aħna. Kemm huwa importanti allura kif għadu kif qal tant tajjeb il-Prim Ministru illi naraw li kulħadd
jieħu id-deċiżjoni li għandna nieħdu fit-8 ta' Ġunju li ġej. Ħaddieħor medi biex ifixkel. Moħħhom biss biex jikkompetu bejniethom min ser ikun qiegħed jagħmel l-aktar ħsara lill-pajjiż. Jumejn ilu jiena u sieħbi Alex konna fuq it-television niddibattu ma' Peter Aġus u ma' xi ħadd ieħor mill-kamp tal-Partit Nazzjonalista. U ħadu għalihom dawn kif qednilhom illi huma medijin biex ifixklu. Fl-istess ħin li konna hemmhekk, Peter Aġus kien qiegħed jikteb lill-Kummissjoni Ewropea sabiex jerġa' jagħmel aktar ħsara lil pajjiżna u mhux ta' bxejn jieħdu għalihom għax aħna nkomplu nikxfuhom. Waqafnilhom hawn Malta u serħu raskom ser nifqulhom anka fl-istituzzjonijiet kollha Ewropej. Importanti li nifmu kollha illi l-għażla fl-elezzjoni, f'din l-elezzjoni hija importanti ħafna. Bħal kull darba li nagħmlu l-għażliet fl-elezzjonijiet, kieku aħna kollha ma ddeċidejniex favur gvern laburista fis-snin li għaddew, kieku llum il-ġurnata ħbib tiegħi 600 tarbija mhijiex manqa ma' djulomma ma' missiera permezz tal-liġijiet tant tajbin tal-IVF. Kieku ma konniex aħna ħbib tiegħi li tul is-snin għażilna l-Partit Laburista, kieku llum m'għandniex kontijiet tal-elettriku stabbli, imma għandna kontijiet li jolew darba kull xarejn bħalma kien ikollna fi żmien Gonsipien. Mela importanti ħafna ħbib tiegħi illi nkomplu ngħaddu l-messaġġ f'dawn il-ġranet illi fadal. U messaġġ importanti. Importanti li kulħadd joħroġ jivvota. Jekk għandek għal qalbek dal-pajjiż, jekk ma tridx tara firda u mibeda f'dal-pajjiż ara x'tagħmel, tmurx tivvota fl-elezzjoni li ġejja. Jekk ma tridx illi barra mill-pajjiż ikonna deputati tal-Partit Nazzjonalista li jaħdmu kontra Malta, ara x'tagħmel, tmurx tivvota fit-8 ta' Ġunju li ġej. Jekk sħabna li bħalna għandhom għal qalbhom id-delizzji tal-kaċċa u l-insib, irridu nkomplu niddefenduhom ara x'tagħmel, tmurx tivvota fit-8 ta' Ġunju li ġej. Jekk tridu li jkollna u niddefendu id-dritt tagħna li nżommu kontijiet stabbli tal-enerġija, ara x'tagħmel mhux tivvota fit-8 ta' Ġunju illi ġej. Mela għalhekk bib tiegħi, ħanitlobkom illum. Ħanitlobkom illi bħalma ftaħtu li darkom u qalbkom irrid ngħid bl-istejjer tagħkom, ħanitlobkom l-aħħar sforz. Fi ftit ġranet oħra għandna bżonn li kulħadd ikompli jikkonvinċi biex fit-8 ta' Ġunju li ġej nagħtu risposta. Biex fit-8 ta' Ġunju li ġej li tfal tagħna bil-vot tagħna intuhom pajjiż ħafna isbaħ milli sibni aħna. Biex li żgħażagħ tagħna intuhom pajjiż mimli opportunitajiet aktar milli kellna aħna. Biex li l-familji tagħna u lill-middle class Maltija intuha pajjiż ħafna aqwa milli sibni aħna. U fuq kollox biex li l-pensjonanti tagħna ntuhom garanzija oħra ta' pensjonijiet li jiżdiedu sena wara sena u biex fuq kollox li l-Prim Ministru tagħna, Dr. Robert Abela, intuh l-aqwa ċertifikat ta' mertu li jistħoq lilu lill-gvern li qed imexxi u lil Malta pajjiżna. Nirringrazzjakom. Grazzi ħafna Sejbu, nawgurawlek bħalma nawguraw lit-tim kollu illi qiegħed jikkandida ruħu għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Prim Ministru ħanitilqhom għall-ewwel mistoqsija oħra li qegħdin jibatunna fuq Slido. Il-Partit Nazzjonalista xorta baqa' ma ppubblikax l-accounts tiegħu. Din ma tiksirx il-liġi mela dawn jagħmlu li jridu. Dan sentiment li jinħass fost dawk illi jimmilitaw fil-Partit Laburista. Jagħmlu li jridu jekk fit-8 ta' Ġunju tħalluhom. Mela fit-8 ta' Ġunju irid ikun hemm vot ċar biex lill-Partit Nazzjonalista nibatulu messaġġ b'saħħtu illi le ma jagħmilx li jrid. Però daw huma dak li jgħidu illi huma l-paladini tas-saltna tad dritt. Però sakemm is-saltna tad dritt ma tkunx totta lihom. Għaliex vera kif tajt dik il-mistoqsija illi il-Partit Nazzjonalista jemmen li jista' juża two weights and two measures, daw daħlu għal żewġ elezzjonijiet, jiġifieri dak tal-Kunsilli Lokali u tal-Parlament Ewropew ta' 8 ta' Ġunju, biksur ċar tal-liġi li tirregola l-finanzjament tal-partiti.
Jiġifieri qed jikkontestaw elezzjoni meta għandek partit politiku illi kiser sfaċċatament għax għal sena wara l-oħra ma ppreżentax il-kontijiet finanzjarji tiegħu. Mhux tab xejn qatt meriduha il-liġi tal-finanzjament dwar il-partiti, imma mbagħad fl-istess waqt jgħidulek illi huma il-partit tal-governanza tajba, jien naħseb huma l-partit tal-ipokritiżmu. Għaliex qal Bernard Grek, qal ma sabx awditur biex jippreżentalu l-kontijiet, jien ngħidlu b'min qed tipprova titħaq inti. Qed taħseb illi għadek kif kont f'tant snin illi ħlist it-taxxa jew evadejt it-taxxa sakemm imbagħad ma qabdukx l-awtoritajiet, b'dik l-istess mentalità għadu jaħseb li jista' jbella lil kulħadd. U mbagħad qalilna li se jippreżenthom u ma ppreżenthomx, u hemmhekk ukoll fejn il-Kummissjoni Elettorali tittieħu ħsieb u li tagħmel xogħla. U tagħmel xogħla skont ma tgħidilha l-liġi, però l-ikbar risposta tkun tagħkom illi fit-8 ta' Ġunju tibgħatu messaġġ ċar illi le mhuwiex aċċettabbli illi partit politiku u minnu sfaċċatament jikser il-liġi tal-finanzjament tal-partiti, sfaċċatament jisfida lill-Kummissjoni Elettorali u għalhekk ukoll illi l-messaġġ tagħkom dakinhar irid ikun wieħed b'saħħtu illi le ħadd ma jista' jipprova jgħaddi iż-żmien bin-nies wisq inqas meta partiti qed jipprova jibgħat dan il-messaġġ illi hu huwa l fuq mill-liġi mela hemmhekk il-poplu irid jibgħat messaġġ ċar tas-sovranità tiegħu, tas-saħħa tiegħu u li ebda partit politiku mhu l fuq mill-liġi. Ħammorru għat-tielet intervent permezz ta' Slido, deħlin aktar interventi proset immens ta' din il-kampanja sabiħa u wissanna suġġett Prim Ministru illi ħa prominenza fl-aħħarjien anka matul il-kampanja elettorali minn diversi kandidati illi qegħdin jikkontestaw għal din l-elezzjoni. Prim, jiena dilettant tal-festa u tal-kaċċa nappella lill-Gvern biex jibqa' jiddefendi d-delizzji tagħna. Għax dawn barra li huma tagħna l-Maltin huma wkoll ħajjitna. Hawn ħafna nies li jridu jwaqfulna dawn id-delizzi kif rajna l-bieraħ, dak li ħarġet l-Ewropa. Issa hekk li nsib ħanet il-fuħ. Ala wejn, jiena kif nifhem dan is-suġġett, il-kwistjoni prinċipali mhijiex jekk intix dilettant tal-kaċċa jew tal-insib jew le. Il-kwistjoni jekk inti temminx illi min huwa dilettant tad-delizzi tradizzjonali tagħna għandux id-dritt illi jgawdihom jew le. Il-fema tiegħi hija illi iva min jipprattika delizzi tradizzjonali għandu id-dritt illi jibqa' jgawdihom. U aħna li fdati minnkom biex immexxu lil dan il-pajjiż għandna d-dover u l-obbligu fuqna illi d-delizzi tradizzjonali hawnhekk issemmit il-kaċċa u semma l-insib ukoll huma żewġ delizzi tradizzjonali. ċara. U għandek eluf ta' persuni li jipprattikaw. U aħna għandna l-obbligu illi dawk id-delizzji nippreservawhom u naraw ukoll li jkunu konformi mar-regolamenti u li jkunu sostenibbli wkoll. U x'kellna l-iżvilupp ta' dal-aħħar sigħat? Kellna żvilupp ta' dal-aħħar sigħat illi jitwielet minn kważi kruċjata li saret kontra dad-delizzi, anzi mur lura fi żmien ftit aktar. Ta' Partit Nazzjonalista fil-Gvern li l-dilettanti li qed nitkellmu dwarhom daħaq bihom f'wiċċhom bl-iswed fuq l-abjad kitbilhom li se jipproteġi d-delizzji, imbagħad meta l-poplu taħ il-fiduċja dakinhar daħaq bih f'wiċċu. Aħna ħdimna bil-kontra, aħna l-pożizzjoni tiegħi tal-Gvern immexxi minni u ta' partit politiku b'mod ġenerali tagħna hija waħda ċara li aħna favur il-preservazzjoni ta' dawn id-delizzji. Mela x'għamilna? Meta ġiet sfida kbira, dejjem rajna kif il-qajna liha. U mbagħad meta dik l-isfida eskalat u telet lejn fejn l-aktar setet titla', jiġifieri quddiem il-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja, dak li għamilna kien illi rajna illi nagħtu l-aqwa difiża lid-delizzji tagħna. Jiġifieri qabbadna l-aqwa avukati, kien hemm il-Ministru Clint Camilleri li minnaw insellimlu ta' kemm jaħdem b'mod appassjonat biex jippreserva d-delizzji tradizzjonali u għamel din id-difiża mela tiegħu flimkien mat-timijiet legali marru Brussell kemm il-darba u ddefendew il-pożizzjoni tagħna, mbagħad naturalment kien hemm il-fehma l-opinjoni tal-Avukat Ġenerali tal-Qorti Ewropea illi
Għalkemm ħafna qalu li hija negattiva, jien ngħid illi fiha wkoll spunti pożittivi fejn tatina fejn naħdmu wkoll anke fejn tidħol dik id-deroga. Hija wkoll fl-aħħar mill-aħħar opinjoni, issa hija l-Qorti Ewropea li tittat id-deċiżjoni finali tagħha, però li huwa żgur aħna se nibqgħu naħdmu bis-saħħa biex nibqgħu nipproteġu kemm il-kaċċa kif ukoll insib u soluzzjonijiet hekk kif sibnihom fil-passat se nibqgħu nsibuhom u magħna wkoll il-kaċċaturi u n-nassaba jafu fejn qegħdin. Badna ritmu tajjeb ħafna u grazzi Prim Ministru tkun ukoll konċis fir-risposti tiegħek ċans Għallu li biex m'għandhomx. għandna ċans immorru għal iżjed mistoqsijiet. Hemm waħda wkoll li referenza għal dak li għadek kemm kummentajt inti issa dwar il-festi u naf kemm għandek għal qalbek il-festi kellna wkoll laqgħa ġewwa l-Birgu dwar id-dilettanti tal-festi. Ħammorru għal mistoqsija oħra issa. Taħseb illi verament il-partiti politiċi u l-politika in ġenerali għadha tappella għaż-żgħażagħ meta tara dawn l-affarijiet kollha għaddejjin fix-xena politika tal-lum. Jien naħseb li żgħażagħ kull ma jmur qed inaqsu l-interess u ma tihomx tort u ħasra fl-istess ħin. X'taħseb li jista' jsir dwar dan? Jiena ma naqbel xejn li żgħażagħ m'għandhomx interess fil-politika, anzi l-esperjenza diretta tiegħi ma tantu tant żgħażagħ li intensifikat waqt il-kampanji elettorali turik propju bil-kontra. U nitħadded dwar żewġ esperjenzi illi ltqajt magħhom meta żort il-Junior College u meta żort il-Higher Secondary fin-Naxxar. Saqsejt li żgħażagħ titħattu waqt il-politika meta tkunu fil-ħinijiet tal-break u r-risposta tal-maġġoranza assoluta jiva. Issa mhux qed ngħid li m'hemmx uħud jew diversi minnhom li huma diżillużi meta jaraw ċertu affarijiet, però kollha kemm huma lesti biex jagħtu l-kontribut tagħhom biex jaraw ukoll pajjiż li jibqa' miex il-qudiem. U ta' dak jiddammirhom ħafna u d-diskussjoni li kelli magħhom kienet intom tridu sitwazzjoni fejn ngħidu li l-politika mhijiex importanti, jew illi nużaw il-politika bħala għodda ta' ġid. Xi tkellmu miegħi iż-żgħażagħ qalu li aħna iddejjaqna l-politika konfrontattiva, iddejjaqna l-politika tat-tajjir, iddejjaqna l-politika ta' partit politiku li jgħajjar lill-partit politiku ieħor. Imma rridu politika illi tfisser u tfassal viżjoni għal pajjiżna li lilna toħol ilna l-aqwa opportunitajiet u li tatina lok illi l-idejat tagħna huma x'inhuma fuq temi differenti ikollna lok fejn nistgħu niddiskutuhom u nemmen illi f'dawn l-aħħar ġimgħat, f'dawn l-aħħar xhur ukoll il-Partit Laburista tallem ħafna minn dak il-messaġġ. Ħloqna town hall events. Semma wejn issa dak li organizzajna l-Birgu dwar il-Festa Maltija. Kien hemm ieħor fejn attendew pataflun żgħażagħ dak li organizzajna hawnhekk il-Marsa fuq l-isports. Kienet attività tant sabiħa fejn ġew għexieren ta' żgħażagħ illi kollha taw il-kontribut tagħhom dwar kif dal-qasam li tant iħobbu l-isports li tant huma tajbin fih jistgħu jkomplu jsaħħuh il-qudiem. Imma l-politika xi tfisser? Illum għadni kif ġejt minn inaugurazzjoni ta' investiment fejn kumpanija kbira internazzjonali l-EasyJet, kumpanija li kollha tafuha, probabbli ħafna minnkom tirtu magħha wkoll, illi fetħet MRO f'Malta, jiġifier ħadet over dak li qabel kien l-SR Technique. U xtar hemmhekk. Kien hemm esperjenza li Jean Lloyd żagħżugħ ta' 17-il sena, Malti bħalna, irrakkuntali u litteralment affaxxinani b'dak il qalli. Daħal l-emkas ta' 16-il sena. Għamel kors, għamel l-apprentistat u kif lesta l-kors, l-SR Technique llum l-EasyJet ħadd fuq minnu fih tawħ opportunità ta' xogħol u llum ta' 17-il sena jaħdem fuq l-istruttura tal-ajruplani. Żagħżugħ ta' 17-il sena. Il-suq tax-xogħol ħatfu u taħ opportunità. U jafu koll li għandu progress tal-karriera tiegħu li huwa garantit jekk jibqa' jaħdem u jekk jibqa' jistudja. Imma dik id-deċiżjoni illi l-EasyJet investit b'tant saħħa f'pajjiżna minn fejn ġiet. Telqet minn deċiżjoni politika. Illi ħadniha numru ta' xurilu flimkien mal-Ministru Silvio Xkembri fejn l-investitur ta' dakinhar kien qiegħed f'mument ta' għażla strateġika u meta ġie għandna ftaħnilu l-bibien kompletament. Iffaċilitajna il-proċess ta' tranzizzjoni tiegħu. U llum
Żgurajna illi dik l-MRO tant importanti ġewwa pajjiżna tkun fidejn kumpanija tal-avjazzjoni tal-aqwa reputazzjoni, tal-aqwa pożizzjoni finanzjarja u kumpanija li se tibqa' tikber f'dan il-pajjiż. Walhekk illi l-politika hija importanti, walhekk illi żgħażagħ iridu jkunu magħna fit-tfassil tal-politika tagħna, ħalli bħal dik id-deċiżjoni li waslet għal mument kbir ħafna ta' kburija nazzjonali kolli ngħid bħal dak li kellna llum. Jibqa' jkollna ħafna iktar minnhom. Il-bieraħ kellna konferenza taħt it-tinda li fiha tħadditna dwar is-saħħa mentali fost oħrajn, dwar il-kura tal-onkoloġija tal-kanser. X'għamilna? Semmejt il-biċċa xogħol tajba li għamel Kit fit-twaqqif tal-Fondazzjoni ta' Riċerka u Innovazzjoni dwar il-kanser. Ġewwa pajjiżna tal-affarijiet qed isiru. Il-kura dwar is-saħħa mentali deħlin qed nagħmlu rivoluzzjoni. Se nagħlqu l-isptar Monte Carmeli, se nifirxu iżjed lejn il-kura fil-komunità. Se noħolqu ward ġdid, unit sħiħ ġdid bis-Sweet l-Isptar Mater Dei biex dis-segregazzjoni ta' bejn is-saħħa mentali u s-saħħa fiżika tinqata' darba l dejjem. U min bħaż-żgħażagħ tagħna jista' jkun tant xprun ta' dil-bidla li rridu nagħmlu. Walhekk illi nagħmel sejħa l-qudiem lil dak iż-żgħażagħ li forsi jistgħu iva ikun hemm sens ta' disillusionment. Imma raw kemm għamilna tajjeb ukoll. U kunu magħna fil-ħafna u ħafna tajjeb illi qed iridu nagħmlu. Ejja ħalli fit-8 ta' Ġunju nibagħtu l-ewwel sinjal flimkien għandna 94 żagħżugħ li se jkunu kandidati mal-Partit Laburista għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. 94 żagħżugħ u żagħżugħa ta' tant talent li resqu l-qoddim biex jagħtu l-kontribut tagħhom għall-lokalitajiet. Anka fil-kandidatura tagħna għall-Parlament Ewropew għandna żgħażagħ magħna li lesti jagħtu l-kontribut tagħhom biex jiffurmaw Ewropa aħjar. U għalhekk is-sejħa tiegħi liż-żgħażagħ kollha ta' dan il-pajjiż li fit-8 ta' Ġunju mhux joqogħdu d-dar u jħallu lil ħadd ieħor jiddeċidiju il-futur għalihom imma li jkunu huma il-protagonisti wkoll ta' 8 ta' Ġunju biex flimkien inkomplu nimplementaw il-manifest elettorali u niffurmaw il-futur sabiħ li aħna rridu għal pajjiżna. Grazzi, Prim Ministru, qed jgħiduli li deħlin ħafna mistoqsijiet, ġifieri nħeġġukom tkomplu tipparteċipaw kemm intom illi hawnhekk preżenti magħna u anke mid-djar tagħkom kemm teħtu fuq il-paġna tal-Partit Laburista u hemm issibu id-dettalji kollha. Malajr ser imorru għal mistoqsija oħra, però qabel ħankun qiegħed nintroduċi lis-Segretarju Parlamentari Alicia Buġejja Said għall-intervent tagħha. Grazzi Marsa ta' din il-merħba sabiħa li tajtu lill-Prim Ministru Robert Abela. Grazzi ħafna. Ħbieb, fadal biss ftit ġranet għal ġurnata importanti ħafna, it-8 ta' Ġunju. U l-poplu irid jagħmel deċiżjoni. Għandna partit li għandu viżjoni, partit illi saħansitra għamel manifest elettorali, partit illi kontinwament jara kif jgħin lin-nies, kif jgħin il-batut. Min-naħa l-oħra mbagħad għandek partit mifrut, partit nazzjonalista illi laqas jafu min hu l-kap tagħhom u tista' tgħid ukoll lanqas biss għamlu manifest biex jaraw fejn iridu jieħdu lil pajjiżna. Allura ovvjament id-deċiżjoni f'dan kollu hija ċara. Ejjew inħarsu ftit lejn is-suċċessi li kiseb il-Partit Laburista fil-Gvern. Inħarsu lejn il-pensjonijiet li jiżdiedu sena wara l-oħra. Childcare b'xejn li jiena bħalhom bdejt nibbenefika minnha wkoll. Low levels, lej levels, b'xejn għall-istudenti. Ejja nħarsu anke lejn l-istipendji li dejjem jiżdiedu. Lajnuna lil first time buyers biex ikollhom l-ewwel proprjetà tagħhom. Ir-riformi kuraġġużi li għamilna fejn jidħol is-settur tal-kirjiet, is-settur tal-bidja fejn hemmhekk rajna illi ma jitkeċċewx il-bdiewa bir-riforma kuraġġuża illi għamilna fil-qbiela. Għajnuna wara l-oħra lil kull settur, għajnuna wara l-oħra liż-żgħażagħ, għajnuna wara l-oħra lill-bdiewa, lis-sajjieda, lill-annimali, s-settur tas-santwarji. Kontinwament inqasmu l-għajnuna u noħorġu l-iskemi. Iċ-ċekkijiet illi nibatu kontinwament
sena wara l-oħra, u mhux kif qed jipprova jimplika ħadd ieħor illi nibatuhom lejlet elezzjoni, dawn l-affarijiet aħna nibatuhom u nagħmluhom kull budget wara l-ieħor dejjem nagħtu l-għajnuna. Budget wara l-ieħor dejjem naħsbu fin-nies, speċjalment il-batut. Però l-aħwa biex inkunu nistgħu nkomplu nagħmlu dan huwa importanti illi fit-8 ta' Ġunju noħorġu nivvotaw lil kandidati kollha tal-Partit Laburista. Huwa kruċjali. Jekk tafu uħud illi għadhom mhumiex konvinti, jekk joġobkom, resquhom lejna. Dan huwa challenge tagħna lkoll, irridu nkomplu nikkonvinċu. Baqa' ftit ġranet biss. Ejjew naraw ftit, all right? X'joffri Partit Laburista fil-Gvern. U għalhekk irridu nkomplu nikkonvinċu lin-nies. Ejjew l-aħwa ħalli fit-8 ta' Ġunju nagħtu vot ta' appoġġ, nagħtu vot ta' support lill-Prim Ministru ta' Malta Roberta Bela li kontinwament jaħdem għan-nies, dejjem għaddej viċin in-nies, dejjem ifassal il-politika man-nies sabiex ikompli immexxi lil pajjiżna l-qudiem. Grazzi. Grazzi lilek Alicia tal-intervent. Ħankomplu issa biżjed mistoqsijiet illi deħlin permezz ta' Slido. Prim Ministru, aħna bil-grocer meta bdew jolgħu il-prezzijiet tagħna konna fix-xifer illi nagħlqu għax kulħadd beda jmur jixtri mingħand is-supermarkets. Meta jgħidu li l-iskema tal-Gvern ma ħadmitx, saqsu lil businesses bħal tagħna. Mhux lin-nies bis-senet din imma lil kulħadd. Il-mistoqsija tiegħi hija jekk dawn hux se jifqu sal-budget. Grazzi. Jekk tingħata l-fiduċja l-Partit Nazzjonalista sal-budget ma jwaslu? Dik hija r-realtà x'il-Partit Nazzjonalista qalilna li ma jemminx fl-iskema stabbilta. Dak illi qalilna mela lil dis-sinjura li tatna id-domanda li saqsitna d-domanda u li hija bil-grocer, lil tal-grocer saħan sitraħna biex niżguraw li ma jkollhomx telfuma fil-waqt illi jgawdu n-nies anke tajnihom għotja. Għotja ta' 125 euro fix-xahar biex niżguraw illi l-iskema li għamilna ma jkunux huma illi jbatu minna, imma meta tara il-kobor ta' din l-iskema li għamilna u r-reżistenza li wera l-Partit Nazzjonalista tifhmu kemm hija aktar importanti d-deċiżjoni ta' 8 ta' Ġunju. Skema illi meta bdejna nfassluha l-oppożizzjoni rewħet kemm felħet minn taħt biex ma nagħmluhiex. Wara li kienet ilha xhur fl-istess waqt trewwaħ minn taħt illi tila l-inflazzjoni. Meta bdejna naġixxu kontra l-inflazzjoni fil-prezzijiet tal-ikel, għax fuq l-enerġija konnilna l-aħad nazzjoni snin ilu fej żammejna l-prezzijiet kollha stabbli, kontrarjament għal kull pajjiż ieħor. Meta dħalna fuq il-kwistjoni tal-inflazzjoni tal-ikel, minn taħt l-oppożizzjoni trewwaħ illi tilajn il-prezzijiet tal-ikel. Imma meta bdejna naħdmu fuq skema biex il-prezzijiet tal-ikel nżommuhom stabbli, ħadmet kemm felħed biex ma nagħmluhiex. U għalhekk illi ma niddejjaq xejn illi l-oppożizzjoni llum hija maħkuma minn sens t-ipokritiżmu, anzi mbagħad marru pass ieħor. Qalu ftakru meta ffirmajna il-patt soċjali, ftakru x'kienu id-domandi li dakinhar saqsewni l-midja tal-Partit Nazzjonalista. Domandi kollha kienu biex jirredikolaw l-iskema. Kollha. Ftakru x'kienu d-domandi, m'hemmx għalfejn noqgħod insemmihom, għax hemmnu li mhux se taħdem u bdew jippruvaw ibellawha li mhux se taħdem. Imma mbagħad meta raw illi l-inflazzjoni xahar wara xahar mindu daħlet skema stabbilta bdiet niżla l-isfel, x'qalulna? Qalulna di skema perikoluża l-għamiltu, għaliex labtu u ntħaltu fis-suq miftuħ u s-suq liberu. U jiena ngħid, dak għamilnieh biftejjem mas-sidin tas-supermarkets, għamilnieh mal-importaturi u ġala darba dak kien ftehim favur il-poplu u favur min jista' l-inqas fis-soċjetà tagħna wkoll. Allura iva, nagħmluh u nagħmlu dak kollu li hemm bżonn biex nipproteġu lill-poplu tagħna. L-iskema stabbiltà daħħalniha mhux biss garantejna l-istabbiltà sal-baġit illi ġej, imma nżilna wkoll bi prezz ta' 15% inqas minn dak li huwa ir-recommended retail price. U allura d-domanda mbagħad tiġi naturali u minnaw lid-dinja. F'Ottubru ħadd neħħuha, l-iskema s'issa hija s'Ottubru, f'Ottubru meta jiġi l-budget
naraw xi tkun is-sitwazzjoni fuq l-inflazzjoni ta' dakinhar u jekk ikun hemm il-ħtieġa li l-iskema tiġi estiża magħna tafu fejn qegħdin u dik l-iskema nestenduha sakemm ikun meħtieġ. Grazzi Prim Ministru, missejna l-ekonomija, l-iskemi tal-gvern, iż-żgħażagħ u l-politika, s-saħħa mentali f'nofsija ħelqatna ħafna suġġetti ħankomplu biżjed mistoqsijiet li qegħdin jibatunna in-nies minn ġewwa djar tagħhom u anke intom inħeġġukom tipparteċipaw dak il-QR code tistgħu tiskenjaw u tħallu l-mistoqsijiet tagħkom lill-Prim Ministru. Prim Ministru, llum jien u żewġi għandna tifla li tfisser id-dinja għalina. Grazzi għalikom permezz tal-IVF tajtuna ċans ieħor li nsiru ġenituri. Nhar il-ħamis it-tifla kellha l-birthday. Il-ferħ li ġabitinna ma tistax tfissru kemm għalina u anke għandna n-niet. Ma għandniex kliem biex nirringrazzjawkom. U għalhekk li rrid l-żgħażagħ magħna, għaliex iż-żgħażagħ iridu jibqgħu jkunu l-katalisti ta' bidliet bħal dak li għamilna fil-liġijiet tal-IVF. Tlaqna minn sitwazzjoni li ma kienx faċli ħbib tiegħi f'dan il-pajjiż tlaqna minn sitwazzjoni qabel l-2013 fejn il-Partit Nazzjonalista bil-konservazzjoniżmu tiegħu ħalla sitwazzjoni ta' litteralment regolamenti tal-ġungla fuq dan is-suġġett. Bet huwa tant suġġett importanti u sensittiv għal koppji u ġenituri prospettivi. Imma għaliex kellek dikjarazzjoni ċokkanti bħalma kien għamel Simon Busuttil, il-Partit Nazzjonalista l-weġat tan-nies flok indirizzhom meta seta' jindirizzhom, ħoloq weġat friski. Imbagħad daħħalna regolamenti b'saħħithom tajn opportunitajiet il-tant u tant koppji illi jsiru ġenituri. Fl-2022 wedna fil-manifest elettorali riforma oħra ambizzjuża fil-liġijiet tal-IVF. Imbagħad wedna wkoll li wettquha fi żmien mid-ġurnata minn dakinhar li nagħtaw il-fiduċja u minkejja li ħarġu l-kurrenti kollha qastemnu kontra liġi illi tagħti aktar drittijiet u ċansijiet lil koppji biex isiru ġenituri. Ħarġu l-forzi kollha. Imma wedna li wettquha f'mid-ġurnata u wettaqnija f'mid-ġurnata. Imma mbagħad kien imiss li nindirizzaw sfid oħra illi kienet illi tantu tant iktar koppji kienu qed jirrikorru għal dan is-servizz u allura li akkumunat ftit lista ta' stennija u dik għalija mhux aċċettabbli għax jien naf mill-esperjenzi ta' tant koppji illi kellhom diffikultajiet biex ikollhom tfal, illi l-aradu tiegħek l-ikbar għadu huwa l-arloġġ tal-ħin. Illi kontinwament qed jiġri kontra tiegħek. U l-istennija hija l-ikbar għadu tiegħek. Mela x'għedna hemmhekk, għedna jew nistgħu nibqgħu bis-servizz eċċellenti li hemm f'Mater Dei imma se jkollok ir-realtà ta' stennija minħabba l-volum. Jew rridu nindirizzaw u nfittxu soluzzjoni. Is-soluzzjoni kienet tfisser illi nagħmlu sinerġija mal-privat u ninvestu mal-privat biex jingħata l-aqwa servizz. Imma wkoll b'aktar effiċjenza fil-ħin. U investejna 6 miljun euro. 6 miljun euro biex ħarġet sejħa flimkien ma' klinika privata se nkunu qed inkomplu nagħtu das-servizz minnu fih dan biex nagħtu mill-ewwel iktar opportunità lil tant u tant aktar koppji u jsiru ġenituri. Dak huwa l-isbaħ rigal li bħala gvern aħna nistgħu nagħtu. Jien nemmen li kull koppja rridu ntuha l-opportunità li tista' ssir ġenitur u se nagħmel dak kollu li huwa meħtieġ biex dak iċ-ċans nibqgħu nsaħħuh. Grazzi, Prim Ministru, nirringrazzjakom ukoll tal-interventi illi din tadduna l-mistoqsijiet qed ikomplu deħlin se nkomplu nindirizzaw iktar mistoqsijiet dalwaqt, però qabel intervent mill-Ministru Ian Borg. Nselmilkom, illum tistennewx ħafna minn għandi għax fuq il-lemin Steve għaliex jħadu li kollox u taxxelluk fuq għali widnejja. L-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju huma importanti ħafna. U naħseb illi tajjeb nitkellmu fuq l-importanza tagħhom f'dak li jidher u f'dak li ma jidirx. F'dak li jidher se nkunu qegħdin nivvotaw biex intellaw l-Europarlamentari tagħna. Dawk illi ser jirrappreżentaw lil Malta fil-Parlament Ewropew u dawk allura li flimkien mal-Ministri fil-Kunsill tal-Ministri
hemmhekk għandna l-Ministri Laburisti, jiddeċiedu fuq ħafna liġijiet li jaffettwaw lilkom, in-nies tal-Marsa, il-Maltin u l-Awċin. U id-differenza bej kampanja pożittiva tad-9 kandidati tagħna fuq qudiemnet mill-Prim Ministru u l-mexxej tagħna Roberta Bela. U fuq in-naħa l-oħra illi għandek konfużjoni sħiħa ta' min veru huwa il-kap u xi fisser vota għalihom. Xi fisser għalihom illi xxejjer il-bandiera Maltija meta tkun barra minn xtutna. Kulħadd jaf x'għamlu meta kellhom il-mument tal-prova u kulħadd jaf x'għamlu l-4 Europarlamentari illi aħna kellna matul din il-leġislatura. Imbagħad għandek il-kunsilli lokali. Il-kunsilli lokali illi irridni naqgħod ma' dak illi qal il-mexxej u nfaħħar il-ħidma ta' Josef u ta' sħabu hawnhekk fil-Marsa għal mod eżemplari illi ħadmu quddiem muntanja ta' sfidi illi llum tieħu pjaċir 5 snin wara u tara ħafna minnhom indirizzati u oħrajn bi pjan ċar. Jiena niftakar meta kont Ministru tal-Infrastruttura niltaqa' magħkom u naf kemm intom ġenwini kif qal il-Prim Ministru. U intom tafu wkoll bħala poplu bħala kunsill lokali kif trattakom ħaddieħor u kif qed jittrattakom il-Partit Laburista fil-Gvern matul dawn is-snin, matul dawn it-3 leġislaturi illi issa ilna nagħtaw il-fiduċja mill-poplu. Fuq naħa kellek triq Diċembru 13 illi il-Gvern Nazzjonalista kien waqaf għax għamlet ix-xita. Fuq in-naħa l-oħra il-Marsa Junction, il-pandemija, u naħdmu sabiex lestejnija f'sentejn. Fuq naħa tawkom power station illi kienet iddaħħan u kontu issibu t-trap iswed fuq il-bjut tagħkom u propju 4 snin ilu wara li smajniekom ħejjejna l-pjan għar-riġenerazzjoni tal-Menqa. Il-Ministru, l-ex-Ministru Farrugia beda l-pjan ta' tibdil fil-pjan lokali u issanna ministeru responsabbli biex jimplementa propju dik ir-riġenerazzjoni għax nemmen kif qal il-Prim Ministru li l-Menqa tista' tkun lejra tal-Maltin u l-Awċin kollha u tal-barranin ukoll. U nistgħu nibqgħu nġibu l-eżempji ta' kif imxew huma u kif imxejna aħna. Jiena naf kemm il-kunsilli lokali u l-fatt illi kull tant żmien ikollna ċans nivvotaw huma importanti. Jiena fl-2005 kelli 18-il sena u l-bieraħ waqt li kont qiegħed f'attività ta' żagħżugħ għax kif qal il-Prim Ministru għandna ħafna żgħażagħ li qed jikkontestaw l-elezzjonijiet lokali u grupp żagħżugħ hawnhekk għall-Parlament Ewropew. Fl-2005 ħriġt l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali ta' Ħaddingli. Tgħidu li x'interessana. Mela mill-Marsa. Immintom ma votajtux fl-2005? Fl-2005 il-paladini tad-demokrazija ċaħdukom mill-elezzjoni l-Marsa. ċaħdukom mill-elezzjoni l-Marsa. Naqbdu ninsew vera? Naqbdu ninsew. U l-istess iż-żejtun qed tgħid li aħna ż-żejtun. U kombinazzjoni f'dil kampanja mestni nitkellem iż-żejtun u hawnhekk. Ħaduhulkom il-vot dakinhar il-paladini illi llum imorru jitkellmu fl-istituzzjonijiet Ewropej u madwar id-dinja fuq is-saltna tad-dritt, fuq id-demokrazija u mit-telf ħaġa oħra. Ħaduhulkom il-vot dakinhar, irtiraw il-kandidati biex ma jsirux l-elezzjonijiet. Kien diġà beda il-mewġa dak iż-żmien fejn il-Partit Nazzjonalista kien diġà telef l-appoġġ tal-poplu. U kontu ħadtu għalikom intom meta ħadulkom il-vot. Għax rittu tażlu s-sindku, rittu tażlu l-kunsilliera, għalkemm ma kellkomx dubju illi l-Marsa tibqa' maġġoranza Laburista. Imma rittu tivvotaw. U allura illum għandna l-vot
u ma nużawx. Illum għandna l-vot għal min għandu 16 sena u ma nużawx. U allura tajjeb illi naħdmu fuq dawk illi għadhom xettiċi jew jixtiequ jibgħatu messaġġ jgħidulek tiltaqa' ma' nies jgħidulek jien irid nibgħat messaġġ. Din darba irid nibgħat messaġġ. U tibda titkellem magħhom, ħafna minnhom huma ġenwini u għandhom sfidi li nistgħu nindirizzawhom, għandhom sfidi illi fil-fatt qegħdin nindirizzawhom, però jixtiequ jittestjaw, jixtiequ jaraw aħna sa fejn se nwaslu. Ħafna minnhom dawn huma sfidi illi nħolqu anke grazzi għal ġid illi twettaq mill-2013 il hawn. L-ekonomija kibret u jkollok opportunitajiet u sfidi illi l-gvern jelet minn żmien għal ieħor ukoll. Qed nindirizzaw l-isfida illi ħaddiema barranin jeħtieġ jitgħallmu il-lingwa, jeħtieġ jitgħallmu il-ħiliet illi għalihom jiġu jaħdmu hawnhekk, l-isfidi fiż-żieda ta' trasport u allura trasport pubbliku b'xejn il kulħadd u nistgħu nibqgħu insemmu oħrajn. U allura l-appell f'dawn l-aħħar ġranet huwa sabiex aħna mhux inċabċbu biss kull meta l-Prim Ministru jfakkarkom illi fit-8 ta' Ġunju għandkom għażla importanti. Imma tridu tagħmlu l-biċċa tagħkom. Żgur li tafu lil xi ħadd li hemm bżonn nikkonvinċuh ftit iżjed. U nispjegawlu għaliex importanti jagħżel lill-membri parlamentari Ewropej u lill-Kunsill Lokali tiegħu. Imma ġejja l-oħra l-elezzjoni ta' 8 ta' Ġunju hija importanti wkoll għal dawk l-affarijiet li ma jidhrux. U l-Prim Ministru u kull kelliem matul din il-kampanja spjega kemm importanti illi jkollna appoġġ għall-Gvern b'saħħtu biex nikkonfermaw il-mandat ta' sentejn ilu. Dak huwa dak li ma jidirx. Dak li ma jidirx għaliex l-għada tal-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju ser jiġġudikawna wkoll kemm fadlilna minn dak l-appoġġ. U dak l-appoġġ jeħtieġ illi ikun wieħed b'saħħtu biex jindirizza anke l-isfida ta' dawn in-nies. Inti kif tista' tibgħat messaġġ billi tipprova ddajjef lil min trid min għandu jimplementa u jindirizza l-isfidi tiegħek. Aħna stajna nżommu l-kontijiet irħas għax kellna lilkom warajna. Aħna stajna niddefendu d-delizzi li semma l-Prim Ministru għax kellna lilkom warajna. Aħna nistgħu nkomplu naqsu t-taxxi għax għandna lilkom warajna. Aħna nibqgħu nkabru l-ekonomija għax qed tirriżulta fi kwalitajiet ta' impjiegi kif għamel aċċenna lihom il-Prim Ministru fuq isma daqstant importanti u ta' kwalità għolja bħall-avjazzjoni, eżempju wieħed biss nistgħu nsemmu ħafna, għax għandna lilkom warajna. U allura huwa importanti li fit-8 ta' Ġunju dak l-appoġġ jibqa' b'saħħtu ħalli matul it-3 snin li ġejjin inkomplu budget wara ieħor, ġimgħa wara l-oħra, nindirizzaw dawk l-isfidi li qed nisimgħu bħalissa u nweduhom li wara 8 ta' Ġunju hawn se nibqgħu aħna għandna r-responsabbiltà. Id-deputati, il-ministri taħt it-tmexxija ta' Roberta Vela biex l-għada naħdmu fuq il-każijiet tagħkom, fuq l-isfidi tagħkom. U allura għatuna l-appoġġ, għatu l-appoġġ il-Prim Ministru, lill-kandidati tal-Parlament Ewropew, lill-kandidati tal-Kunsill sabiex inkomplu nagħtu is-saħħa lill-Maltin. Grazzi lill-Ministru Jimborċ u nselmulu wkoll tal-ħidma li għamel barra minn xtutna u ħanibqgħu anzi barra minn xtutna. Malta maħniex qegħdin waħedna dinja globalizzata u ħafna mit-temi ta' barra minn xtutna joqtu lilna wkoll. Mistoqsija rilevanti ħafna, Prim Ministru, għalfejn Malta għadha ma rikonoxxix l-Istat tal-Palestina meta Spanja, l-Irlanda, in-Norveġja diġà għamlu dan il-pass u l-Slovenja qiegħda tagħmel dan il-pass fil-preżent. Mistoqsija li torbot mal-istess suġġett dak li qed jiġri ġewwa l-Palestina, Roberta Metsola ħaqqa tibqa' f'posta wara li appoġġjat il-ġenoċidju f'Gaza. Domanda dwar is-sitwazzjoni internazzjonali u permettu li nibda b'ringrazzjament il-lien. Li għandu f'dat fidu dekasteru li fi żguru huwa l-iktar wieħed sensittiv illum il-ġurnata minħabba ċirkostanzi internazzjonali, però ħarġna bl-unuri kollha jkolli ngħid.
għaliex l-sfidi u r-responsabilta li kienet fuq spaltu ma kienet żgħira, però fost dak l-sfidi kollha bata flum pajjiż internazzjonali f'dawh biex ikun iċ-chairperson tal-OSCE. Araw dan il-pajjiż is-saħħa tar-reputazzjoni tiegħu kemm kbira l-istess it-tmexxija tiegħu wkoll waqt li konna fl-UNSC, United Nations Security Council, ukoll presidenza li mexxaw għal xarejn, u hemmhekk fejn konsistentement jien nitkellem dwar l-importanza il reputazzjoni ta' pajjiżna li l-imminxtutna nibqgħu insaħħuha. U hemmhekk fejn għandna ħafna ħidma iffukata wkoll. U biex niġi għad-domanda li ġiet mistoqsija, jiena nwieġeb b'mod sempliċi, dal-paridej mhumiex imċabsa bid-demm, tħadd ieħor ma jistax jitkellem bl-istess mod. Għaliex titbissem jew kważi kważi tibki tara kumment ta' ftit tassija tilu tal-President tal-Parlament Ewropew illi bħal donna provat tirredikola il-pożizzjoni ta' Malta vis-à-vis ir-rikonoxximent tal-Palestina bħala stat meta u ħadd iżjed kienet il-persuna illi propju fl-iktar mument sensittiv meta ġraw l-attakki tas-7 Ottubru ħadet pożizzjoni fuq naħa u kontra oħra bil-preżenza tagħha illi tmur tiġri l-Iżrael għall-opportunità tar-ritratt għaliex dakinhar femet illi biex tintoġob hekk ridet tagħmel u dik il-konsegwenza, dik l-azzjoni tagħha kellha konsegwenzi illi ma kienu sbieħ xejn. Il-konsegwenzi kollha kemm intom tafuhom ta' azzjonijiet bħalma għamlet il-President tal-Parlament Ewropew dakinhar intbagħat sinjal. Ma kien sinjal sottili xejn, kien sinjal ċar ta' persuna li tirrappreżenta istituzzjoni ewlenija Ewropea. Dak kien messaġġ ċar, kulħadd fehmu, anzi dak li ġara fil-jiem ta' wara bir-ritaljazzjonijiet li waslu għal xieren ta' eluf ta' nisa, ta' tfal innoċenti li tilfu ħajjithom, ta' atroċitajiet tnislu wkoll minn messaġġi ħżiena li ntbagħtu dakinhar. Aħna l-pożizzjoni tagħna kienet waħda mill-aktar ċara. Ikkundannajna l-attakki tas-7 Ottubru, però daqstant ieħor imbagħad ikkundannajna r-ritaljazzjoni u appellajna l-paċi mill-bidu nett. Fejn kienet il-President tal-Parlament Ewropew biex titkellem fuq il-paċi? Meta bdiet titkellem għal paċi għall-ewwel darba? Araw aħna fejn konna mill-ewwel nitkellmu dwar il-paċi u dwar twaqqif permanenti mill-ġlied. Konna l-uniku pajjiż aħna fil-bidu li bdejna nitkellmu dwar permanent ceasefire. Min jaf kemm qalu li attent xi qed tgħid. Għaliex hija pożizzjoni li taf ma tintoġobx ma' ċertu pajjiż imma jien emmint illi mal-paċi m'hemmx kompromessi ma' dak li jemmen fih dal-pajjiż, m'hemmx kompromessi ma' dak li hemm il-Kostituzzjoni tagħna, m'hemmx kompromessi taqs kif m'hemmx kompromessi man-newtralità ta' pajjiżna. Imma mbagħad imxejna pass ieħor. Meta kien hemm bżonn illi nikkuraw tfal trabi mill-Palestina, il-għajnejhom bidejna miftuħin biex ġew f'pajjiżna u tajnihom l-aqwa kura li hemm meħtieġa u dak tfal illum f'Malta jsibu darhom. U jiġu jsaqsuni, jew tiġi il-President tal-Parlament Ewropew tgħid għaliex għadna ma rrikonoxxejniex il-Palestina bħala stat, jiena taf x'ngħidilha. Issemmit Spanja kienet inizjattiva tal-President Spanjol li batalija l-ewwel wieħed flimkien ma' numru ta' mexxej oħra ta' stati membri tal-Unjoni Ewropea. U konna minn tal-ewwel aħna l-ewwel erba' mexxej Ewropej illi ffirmajna dikjarazzjoni ċara illi meta ċ-ċirkostanzi jkunu korretti nirrikonoxxu lil Palestina bħala stat. Dak huwa li jiena nemmen fih, dak huwa li bħala gvern aħna nemmnu fih u meta ċ-ċirkostanzi jkunu korretti u maħniex qed nitkellmu fuq xi sitwazzjoni li mhux se tiġri qatt imma ċ-ċirkostanzi jkunu korretti u jkunu korretti u indikati mhux fi żmien wisq il-bot inkunu aħna wkoll illi flimkien ma' dak l-istati li semmew nirrikonoxxu lil Palestina bħala stat. Grazzi u proset, Prim Ministru, finqas minn sija nexxinna noqtu 10 interventi. Domanda, però x'domanda minnhom Sejrina li għadik. dwar jekk il-President tal-Parlament Ewropew għandu tibqa' tokkupa l-kariga, dik hija deċiżjoni fidejkom.
Rinaxxinna noqtu 10 interventi finqas minn sija, inkluż dawk illi batu l-mistoqsijiet minn ġewwa djar tagħhom u dawk illi qasmu ħsibijiet tagħhom magħna hawnhekk fost l-udjenza. U ħammarru għall-aħħar mistoqsija Prim Ministru torbot perfetta wkoll biex tagħmel il-kummenti konklusivi tiegħek rigward l-importanza tal-vot, però jolqot ukoll ma' tema partikolari. Titkellmu ħafna fuq is-saħħa lil Maltin, l-slogan tal-Partit Laburista għal din il-kampanja. Il-Kunsilli Lokali naqqastulhom is-saħħa u fl-Ewropa din naqra ta' gżira x'saħħa għandha u x'saħħa għandu dal-vot tagħna. Nħalli fidejk biex tikkonkludi. Għanna u kif saħħa fl-Ewropa, daqs kull wieħed mill-istati membri l-oħra kollha. Mhix kwistjoni ta' daqs, hija kwistjoni ta' kemm inti tkun konvint mill-argumenti li tressa il-qoddim. U ngħidu dan b'mod t'eżempji konkreti. Jekk qed nitkellmu fuq is-suq waħdini, jiġifieri dak is-suq Ewropew li jaħdem għas-27 stat membru u jrid jaħdem mingħajr distinzjoni għad-daqsja u għas-saħħa ta' dak il-pajjiż. Imma meta naraw il-qasam tant importanti għalikom tal-mediċini, ir-realtà turik li s-suq waħdini ma jaħdimx l-istess għal kull pajjiż. Mela allura hemmhekk l-għażla kienet li jew nipprova nintoġob biex forsi xi darba nieħu xi kariga. Jew niġġieled il-battalja tal-Maltin. U l-għażla tagħna kienet ċara, jien irrid suq tal-mediċinali illi jopera l-Maltin, illi jagħtihom id-disponibilità tal-mediċini kollha bi prezz daqs kull pajjiż ieħor u mhux ogħla ġewwa pajjiżna. Kif sfortunatament ir-realtà llum. U dak il-messaġġ qed jasal li ġewwa pajjiżna aħna jkollna suq waħdini fejn jidħol is-suq tal-mediċini illi jopera bl-istess mod daqs kull ekonomija oħra. Il-qasam tat-trasport, il-qasam tal-konnettività. Kellna sfida kbira f'dan il-pajjiż fejn b'regolamenti tal-Kummissjoni Ewropea kellna sitwazzjoni li t-trasport u l-loġistika ġewwa pajjiżna kienu se jitilgħu għal dak li huma prezzijiet ma l-asmewiet. Ijien dakinhar ħa deċiżjoni meta kien responsabbli mill-Ministeru tat-Trasport li jikkontesta fl-interess ta' dan il-poplu d-deċiżjoni tal-Kummissjoni. Morna quddiem il-qorti u rbaħna fl-interess ta' dan il-poplu. U għalhekk il-vuċi tagħna irrispettivament mid-daqs ta' pajjiżna. Mhux kwistjoni ta' daqs imma kwistjoni ta' kemm inti konvint mill-prinċipji tiegħek u kemm li inti verament poġġi l-interess tal-poplu tiegħek l-ewwel u qabel kollox u mhux il-karriera personali tiegħek l-ewwel u qabel kollox. U dan ngħidu kollha l-kunsilli lokali. Le, il-kunsilli lokali ma tnaqsitilhom ebda saħħa, anzi qed nibqgħu naħdmu bis-saħħa biex lill-kunsilli nagħtuhom iktar għodda biex biha jistgħu jaħdmu. U forsi dal-messaġġ qed nara l-Kris Sindku tal-Ħamrun fuq in-naħa Xellugija u l-Josef fuq in-naħa tal-lemin tiegħi, żewġ sindki flimkien mat-teams rispettivi tagħhom ta' żewġ lokalitajiet li kif semmijin għandhom sfidi partikolari. Imma dak li sfidi ħadmu qatih biex mhux tal-li ma ħallewlhom x'jaqtawlhom qalbhom, tal-li llum jien kburi ħafna mill-mod kif il-Ħamrun tela l-fuq, mill-mod kif il-Marsa telet il-fuq. U hemmhekk tifhem kemm il-kunsilli lokali tagħna għandhom għodda saħħa però fuq kollox appoġġ mill-Gvern. U dak li nista' niwedhom li 381 kandidat għall-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali illi dak kollha li se jiġu eletti minnhom se jsibu gvern illi se jkun warahom biex inkomplu nsaħħu l-lokalitajiet tagħna biex il-manifest li għamilna l-kull lokalità 68 manifest li għamilna l-kull lokalità iwettquhom kollha nkomplu ninvestu fl-infrastruttura, inkomplu ninvestu fit-tisbieħ tal-lokalitajiet, inkomplu ninvestu fl-indafa tal-lokalitajiet, però biex inwettqu dak id-deċiżjonijiet, id-deċiżjoni hija fidejkom fit-8 ta' Ġunju għatu messaġġ b'saħħtu. Ivvotaw lil kandidati kollha tal-Partit Laburista għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali sabiex b'dik it-turija ta' fiduċja nibqgħu nimplementaw il-manifest elettorali Malta flimkien, nibqgħu nimplementaw il-manifest tagħna l-Kunsilli Lokali u bekk nagħtu is-saħħa lil Marsin, is-saħħa lil Lawċin u s-saħħa lil Maltin. Grazzi ħafna, Prim Ministru, nirringrazzjaw ukoll lilkom ir-residenti tal-Marsa tal-merħba mill-Isbaħ illi tajtu lill-Partit Laburista ġewwa din il-lokalità.
Nixtieq nagħlaq billi nagħmlilkom stedina lilkom kollha li qegħdin hawnhekk u li qed isseguna għall-aħħar Together in Concert, kunċert illi bħalissa dejjem preparamenti kbar għalihom nhar il-ħamis 6 ta' Ġunju, kunċert mill-isbaħ li jilħaq il-qofol tiegħu mbagħad bid-diskors tal-Prim Ministru l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Stedina tal-aħħar ukoll għall-aħħar ħadd ta' din il-kampanja nhar il-ħadd Masreli ġewwa l-lokalità taż-Żejtun. Mill-ġdid, grazzi tal-li kontu magħna, il-kumplament tal-lejl it-tajjeb. Għal darb'oħra. Together in Concert. Il-ħamis 6 ta' Ġunju fis-6 ta' filgħaxija. Fl-MFCC ta' Għali.